Daqshekk se jkollok għalfejn toqgħod toħroġ il-laptop u kull tamir teknoloġiku ieħor mill-bagalja jew mill-basket meta tgħaddi mis-sistema tas-sigurtà tal-ajruport intu tielaq minn Malta. Dan grazzi għall-investiment ta' 3 miljun euro li għamel l-ajruport f'sitt magni ġodda li mhux biss qed iħaffu u jippreċiżaw il-proċess iżda qed jagħmluh aktar effiċjenti sabiex jiġi identifikat kull oġġett li jista' jkun ta' periklu fuq it-titjira. L-aħħar żewġ scanners għadhom kif tpoġġew posthom fiż-żona ta' tluq fl-aħħar jiem. Sewa, dan huwa tagħmir relattivament ġdid, modern ħafna, hija teknoloġija li tiġà ħanajdu hekk bħala ċittadini tiġà acquainted magħha huma city scanners, l-istess teknoloġija li ssib anke l-isptarijiet fejn dawn huma għandhom il-kapaċità li jieħdu ritratti ta' oġġett f'dan ir-rigward tal-bagalji li jkunu se jtellgħu il-passiġġieri magħhom. Il-Viċi President tas-Sigurtà fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Patrick Murgo, qal li dawn l-scanners għandhom il-kapaċità li jidentifikaw materjal splussiv apparti li jaħdmu b'teknoloġija li tibqa' taġġorna ruħha biex tidentifika wkoll materjal jew teddida li tkun ġdida. Passiġġier se tiffaċilita il-proċess tiegħu minħabba l-fatt li issa passiġġieri jistgħu jħallu electronic items bar bħal huma laptops, bħal huma oġġetti oħra elettroniċi ġol-bagalja, ġifieri m'hemmx għalfejn toħroġhom u anki likwidi jistgħu jibqgħu ġol-bagalja. U la darba semma l-likwidi sur Murgo qal li għalissa se jinżamm il-massimu ta' 100 millilitru tal-likwidu li jista' jgħaddi mis-sigurtà. Dan ifisser li l-passiġġiera xorta ma jistgħux jitellgħu fl-ixken tal-ilma jew fwejjaħ magħhom fuq l-ajruplan. Huwa qal li dan huwa minħabba li l-Unjoni Ewropea ddeċidiet li tinżamm din ir-restrizzjoni sakemm jibqgħu għaddejjin diskussjonijiet dwar il-materja bejn ir-Renju Unit, l-Istati Uniti u l-Ewropa għal standards komuni. Ir-restrizzjonijiet fuq il-likwidi kienu daħlu fis-seħħ fl-2006 madwar id-dinja wara l-Pulizija Ingliża kienu kixfu kumplott terroristiku sabiex jisplodu liquid bombs fuq titjiriet transatlantiċi. Ma' TVM News is-Sur Murgo qal li dawn l-scanners qed iwasslu biex jitħaffef aktar il-proċess tant li issa qed jgħaddu ma' 300 passiġġieri fis-sija, id-doppju ta' dak li kienu jgħaddu qabel. Dan għal diversi raġunijiet fosthom għax qed jittieħed inqas ħin għax il-passiġġieri mhux joħorġu l-affarijiet mill-bagalja u qed jintużaw inqas tilari. Bis-sistema l-ġdida l-passiġġier għandu bżonn biss tilar u mhux tnejn għax qabel it-tamir elettroniku kellu jitpoġġa f'tilar għalih.